Tajb għaddejjin minn sensiela qasira ta' 5 messaġġi fuq il-perseveranza ta' qaddisin, mhux vera. Illum ħanibdew nitlu fil-qofol tagħha. Sissa li għamilna għadna x'inhi, ħanfakkarkom x'inhi, perseveranza hija dik l-operazzjoni kontinwa tal-Ispiritu Santu fil-fidil li bija x-xogħol tal-grazzja divina li hu mibdi fil-qalb jitkompla u jinġieb għat-tmiem xieraq tiegħu. Qed ngħidu mela illi Kristjan ġenwin, mhux kwalunkwe bniedem li ifettillu iseħħli nnifsu Kristjan. Ma Kristjan ta' vera li Alla jarfu bħala reċipjent tal-ħnina tiegħu. U allura dan il-bniedem huwa mwieled mill-ġdid. Qegħdin insostnu illi Alla iżommu f'dik it-triq sa tmiem. U allura dak li Alla jibda fina x-xogħol ta' grazzja tiegħu jinġieb għal tmiem xieraq tiegħu. Alla ma jagħmel xogħol nofs leħja jew jibda xi ħaġa u jerġa' jibdielu. Alla għandu l-pjan infallibbli tiegħu. F'dal-pjan Alla għandu għadd ta' nies illi hu ddetermina mill-eternità illi isalfhom, illi iddaħħalhom fil-glorja tiegħu. U rajna wkoll fil-ġimgħat moddija il għaliex insejħula il-perseveranza tal-qaddisin. Hija deskrizzjoni preċiża, qegħdin nitkellmu fuq il-qaddisin, fuq nies illi Alla sejħilhom, illi Alla issa fil-waqt li għadhom jgħixu fid-dinja però jinsabu f'pellegrinaġġ li se jwassal lejn il-Sion ten fuq. Ja il-perseveranza tagħhom, għax narfu illi iva hemm tfixkil, hemm tentazzjonijiet, hemm ħafna ostakli x'jinelbu. Però għedna illi Alla jżommna fil-fidi, jżommna filli jgħallimna neżerċitaw l-imħabba tagħna lil proxmu tagħna, fit-tama tagħna fil-miġja ta' Ġesu Kristu, u jisomna wkoll fil-mogħdija tal-indiema. Fil-mogħdija tal-indiema. U allura fil-waqt li aħna nistkerħu dak li huwa ħażin u dak li huwa kontra l-karattru tagħna, infittxu illi ingawdu dil-komunjoni illi Ġesu stabbilixxa bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Illum issa se nitlu fil-qofol ta' din il-dottrina, dil-verità empirika, dil-verità tant u tant sabiħa li għandha tfarraġna u tinkoraġġina u tagħmilna l-qalb biex la darba Alla u ta' kelmtu ejjew mela niġru it-tiġrija tal-fidi li qudiemna mingħajr ma naqtaw jiesna. Alla tagħna l-kelma tiegħu, il-kelma tiegħu isservina ta' ankra tajjeb, u allura llum se naraw diversi argumenti mill-Iskrittura għala nemmnu illi Kristjan ġenwin ikompli sa tmiem. U l-ewwel raġuni ħantikom hija waħda ovvja. L-Iskrittura f'diversi passi, ma nistgħux narawhom kollha għax il-ħin huwa kontrina, f'diversi passi però l-Iskrittura titkellem ċar u tont. X'in taqra l-pass ma tista' b'ebda mod iddawru jew tinterpretah jew tagħtih xi tifsira il għaliex huwa tant ċar illi ma tistax tiġġieled miegħu. Ma tistax kif ngħidu tagħti x-xemx bla arbien. Pereżempju, il-pass illi fejn Ġesu hawnhekk qiegħed fit-Tempju ta' Ġerusalemm u qiegħed miexi il-lut jerġgħu javviċinawh u jgħidulu inti l-Messija u m'intix, għajdilna fiċ-ċar. U Ġesu jerġa' jirrepeti dak li qalilhom. Il-mirakli għamilt huma xhieda tiegħi, però intom ma temnux minkejja l-fatt li ta' evidenza konkreta illi hu ta' bilħaq li bent Alla, ta' bilħaq il-Messija. Allura intom ma temnux għax m'intomx min-naċ tiegħi bħalma qedtilkom. Ġesu mhux qed jarafhom. U jaf min huma dawn in-nies avversarji, antagonisti tiegħu qed jgħidulhom intom m'intomx min-naċ tiegħi. Bħalma qedtilkom, kliem jibes. Per kollkom bżonn jisimgħuh. In-naċ tiegħi però b'kuntrast issa, kuntrast għalikom li qegħdin tixħduni li ma tridux temnu fija. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Jien narafhom u jiġu warajja. Mela, in-naċ ta' Ġesu li Ġesu miet għalihom fuq is-salib. Ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu.
jew kif jgħid l-Apostlu Pawlu, Kristu ħabb il-Knisja u talu nnifsu għalija biex għaddisha u jnaddafha bil-ħasin tal-mabika għalija għal dawn in-nies li Alla taħ. Tajjeb, Ġesu qed jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Ma jidrinix meta, forsi xi wħud min-naċ meta jkunu għadhom ta' età tenera, jew fiż-żogħżija jew fl-adultezza jew anke fix-xuħija tagħhom. Xi darba oħra skont l-għan etern talla jisimgħu il-leħen tar-rajt tajb u jwieġbu għalih, mhux jisimgħu u jibqgħu għaddejjin, ma jisimgħu u jwieġbu, jirrispondu għal bxara tajba ta' Ġesu Kristu. In-naċ li jisimgħu leħni jien narafhom. Ġesu mhux bħal dawk in-nies li jikklejmjaw li għamlu l-miraklu, xandru, pritkaw fil-pjazzett tagħhom u Ġesu qal jien qatt ma kont nafkom. Tbedu minni, intom li tagħmlu l-ħażen. Ġesu jarafhom l-dawn in-naċ. U huma jiġu warajja. Ma kemm min-naċ imorru warah, kemm min-naċ jobduh, isegwuh, iħobbu t-tagħlim tiegħu, ifittxu illi jipprattikaw minn ġurnata għall-oħra fil-ħajja tagħhom, in-naċ tiegħi. Ġesu qed jgħidilna kif nistgħu narfuhom dan in-naċ. Jiġu warajja. U bħala riżultat ta' kollu ir-rabta bejn Ġesu u n-naċ. Rabta illi issaħ bil-fidi lotja talla fil-qalb tagħna biex aħna nkunu kapaċi ndur lejn Ġesu Kristu u nistqarruh bħal mod ta' bilħaq u nistqarruh sinċerament fil-qalb tagħna. Ir-riżultat ta' kollu huwa jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u ma jitilfu qatt. U lanqas ebda bniedem ma jaħtafhom li minn idi. Ġesu qed jagħtina garanzija espliċita, garanzija tremenda illi in-naċ tiegħi nagħtihom il-ħajja eterna. Ħajja li ma tintemx, ħajja fil-preżenza tagħna, ħajja li tibda minn issa, mis-sirri ta' omli u aqwa minn kulħadd u ebda bniedem ma jista' jaħtafhom minn id mis-siri. Ġesu qed jagħtina garanzija anzi doppja. Ħadd ma jaħtafhom minn idi, ħadd ma jaħtafhom mill-missier omnipotenti. Għandna hawnhekk mela dikjarazzjoni ċarissima illi in-naċ ta' Ġesu appena jduru lejh u jarfuh u jibdew jimxu warah Ġesu jgħid jien nagħtihom il-ħajja eterna. L-Apostlu Pawlu f'diversi modi bħall-Apostli l-oħra jgħid fosthom fir-Rumani 11:29 illi s-sejħa u lotjiet Alla ma jittieħdux lura. Jekk Alla sejjaħlek bl-Evanġelju, jekk Alla tak id-lotjiet il-barkit tiegħu tal-maħfra, tal-fidwa, tal-ġustifikazzjoni, tajjeb, ma jittieħdux lura. Alla mhuwiex bniedem biex jerġa' jibdielu, Alla mhux bniedem biex jindem. Jew jiddispjaċih illi beda tax-xogħol u mbagħad jerġa' lura għal kien. Il-lotjiet u sejħet Alla ma jittieħdux lura. Il-konfidenza li juru l-awturi tal-Iskrittura illi Alla li jibda xogħol fina ikomplieħu jtemmu. L-ewwel Tessalonkin 5 fit-tmiem tal-ittra. Pawlu jgħid u issa l-istess Alla taslim għaddiskom għal kollox. Mela Alla beda jqaddisna u Pawlu hawnhekk qed jitlob biex jqaddisna kompletament. Kompletament. U jien nitlob l-Alla l-ispirtu tagħkom u r-ruħ il-ġisem ikunu mħarsin, ikunu protetti bl-ħtija sal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Tgħidli ma di talba. Talba li forsi Alla ma jonorajiex? Le. Di talba li Pawlu taħt l-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu qed jitloba u jaf li skont ir-rieda tal-Alla u biex jagħmilha ċarissima, anzi ikompli biex jgħid fidil u dak li jsejħilkom u li wkoll jagħmel dan. L-ewwel Tessalonkin 5 vers 24. Salvazzjoni tagħna tiddependi fuq il-fedeltà tal-Alla. Alla jridna nkunu fidili, Alla jridna li nimxu miegħu f'obbedjenza evanġelika, però ovvjament tafu intom il-koll kemm aħna kultant notru u jekk b'xi mod is-salvazzjoni tiddependi minna, allura m'hemmx tama. U għalhekk ħafna Kristjani jew xi Kristjani llum jgħidu ma tista' titlef is-salvazzjoni tiegħek meta qed tħares lejk innifsek. Qed tħares lejk innifsek jew qed tħares lejn Ġesu x'xtat. Rebbieħ fuq il-mewt, rebbieħ fuq Satana, rebbieħ fuq l-infern, rebbieħ fuq id-dnub tiegħek li samru mas-salib.
Lejn min qed ħares? Lejn innifsek jew lejn Kristu? Għax Kristu huwa rebbieħ. Kristus Viktor. Kristu li ħariġna aktar minn rebbieħ permezz tiegħu. U Alla fil-fedeltà tiegħu, Alla li jżomm kelmtu. Il-kelma solenni tiegħu iżomma. Ma jarmix, ma jibdilix. Fidilu dak li sejħilkom u li wkoll jagħmel dan. X'jagħmel? Iqaddisna kollox. Sabiex fil-miġġa ta' Ġesu Kristu jarafna bħala iva in-nies tiegħu. Qed nitkellem dejjem għal dawk il-Kristjani li huma Kristjani fajnejn Alla. Kristjani fajnejn Alla. Issa xi niġu għal jien personalment, però jien Kristjan dik issa ħaġa oħra fil-futur jekk Alla jrid nittrattawha wkoll. Però hemm argument qawwi għala Kristjan illi konverta u beda miexi nistgħu ngħidu fiċ-ċert li dan se jasal fit-tmiem tiegħu, se jasal biex Alla idaħlu fil-preżenza qaddisa tiegħu fil-ġenna. Minħabba il-verità tal-għażla t'Alla. Alla mill-eternità għażel nies għalih innifsu skont lan tajjeb tiegħu. L-għażla għandha tferraħna mhux tkitna. Li kieku Alla ma għażilx ħadd ma jsalva. Fatt li Alla għażel hemmhekk hija prova konkreta tat-tjieba u l-ħniena u l-kumpassjoni tiegħu lejn l-umanità. Għażel xi wħud li salvaw. Da ma jfissirx li xi wħud huma privileġġjati esternament u jistgħu jisalvaw jekk jagħmlu d-dover tagħhom kif jippreżentaw ħafna nies. Tajjeb, Alla tak iċ-ċans, tak l-opportunità, ma jistgħu jonqos minnek però illi tkompli jonqos minnek illi tobdieħ għax jekk ma tobdieħx. Mhux hekk. L-għażla tfisser li Alla għandu numru definit ta' nies, numru li hu jaf kemm hu dan numru, illi ċertament u finalment isalvhom hekk li qatt ma jistgħu jonqsu milli jemmnu u la darba jemmnu jibqgħu jemmnu għax jagħżla biskop. X'in l-iskop tal-għażla? Illi Alla isalvana eternament. Illi Alla jeħlisna mill-kundanna, mill-ħtija u mill-preżenza tad-dnub. L-Apostlu Pawlu fir-Rumani 8 jitkellem dwar din il-ħaġa fejn jgħid illi il-dawk illi Alla kien jafhom minn qabel, ġifieri Alla ħabbhom b'imħabba speċjali mill-eternità. Tajjeb, jafhom minn qabel, jekk kien ħadd li kien jaf sena jaf lilna minn qabel, lilna. Palma qal l-Iżrael permezz ta' Amos il-profeta, lilek biss kont naf mill-ġnus kollha tal-art. ċertament Alla mhux ma kienx qed jgħid li ma jafx dwar l-Assirjani u l-Babilonjani u l-Griegi. Le, kien jaf dwar kulħadd il-ġnus kollha tal-art. Imma lilkom biss jien kont naf. Alla kellu relazzjoni speċjali ta' mħabba u ħniena lejn il-poplu Iżraelita. U l-istess ħaġa hawnhekk. Il-dawk li kien jaf minn qabel, vers 29, ukoll iddestinom minn qabel biex ikunu jaqblu ma' xbija ta' ibnu, biex ikun hu l-kbir fost ħafna aħwa. U barra minn hekk, il-dawk li ddestinom minn qabel, il-dawn ukoll sejħilhom. Il-predestinazzjoni meta saħħet fl-eternità. Immissa fi żmien xi darba oħra matul ħajjitna, Alla sejħilna. Kif sejħilna? Billi b'xi mod jew ieħor smajna l-bxara tajba dwar Ġesu Kristu. Issa l-istedina ta' Alla. U l-dawk li sejħilhom, il-dawn ukoll iġġustifikhom, iddikjarhom ġusti fuq il-merti ta' Kristu, ħaffrilhom. Il-dawk li ġustifikhom ukoll il-dawn igglorifikhom. Tant hija ċerta illi Alla se jwassalna fit-tmiem xira illi hu għandu f'moħħu. Illi Pawlu hawnhekk qed jgħid mhux Alla qatt jigglorifikhom. Suppost hekk qal, Alla qatt għax il-glorifikazzjoni tagħna għadha ma saħħitx. Fatti għadna f'ġisem ta' dnub dajef li se jmut. Imma Pawlu qed jagħmilha tant ċertissima xi ħaġa fil-futur li qed jgħid diġà ġrat. Il-lan tal-logħba tant sħiħ u tant żgur illi bħalma kien jaf bħalma ħadna mill-eternità ippredestinata sejħilna, iġġustifikana
igglorifikana. Pa meta għandek dominoes, jekk twaqqa waħda, jekk tibda biex tiċċala waħda, xa jiġri l-oħra, l-oħra u l-oħra u l-oħra u l-oħra. Jew saredu li hija katina tad-deb ħolqa ġo oħra illi ma tinqatax. Pawlu b'ċertezza qed jgħid li dawk li Alla ħabb hekk u jasal sat-tmiem sal-ġenna igglorifikhom. X'ingħidu mela għal dal-ħwejjeġ? Xi sfida din Pawlu qed jgħid issa li nafu dal-ħwejjeġ? X'ingħidu għalihom dal-ħwejjeġ? Nistgħu nikkritikaw, nistgħu niddubitaw, nistgħu nmaqdru, nistgħu nsibu x-xar fl-ħaġina biex naraw. X'ingħidu għal dal-ħwejjeġ? Jekk Alla huwa magħna, min jista' jkun kontra tagħna? X'mistoqsija rettorika din? Jekk Alla huwa magħna, Alla hu magħna, Alla diġà wera li hu magħna fil-fatt li jgħid hawnhekk hu li ma frankajiex l-istess ibnu, l-ibnu l-maħbub, illi taħ ir-reħieħ f'idem midimba biex ikun mislub mas-salib u jmut mewta ta' għajb. Bis-saħħa tallaq fuqu, is-saħħa tagħna poġġija fuqu, Alla wasa biex għamel dan għalina favurina. Akkost li l-ibnu kellu imut fuq is-salib. Jekk Alla ma frankex l-istess ibnu. Imma ta' għalina l-koll kif ma jagħtinix miegħu b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Il-ħwejjeġ kollha. Semmi li trid. Mafra, fidwa, ħajja eterna, il-wirt tagħna fis-smawiet, il-ħwejjeġ kollha huma tagħna b'xejn. Naġa għalfejn ċerta Kristjani jibqgħu jiddubitaw illi ma jaslux? Għaliex qegħdin ħarsu lejn infushom. Qegħdin ħarsu lejn prestazzjoni tagħhom, lejn ir-reliġjużità tagħhom, lejn l-ubbidjenza tagħhom. Pawlu qed jiffoka fuq l-att Alla huwa s-Salvatur tagħna permezz ta' ibnu. U jagħtina b'xejn gratis minn ma tħallas. Għax ma jiddependix minnek. Min jista' jgħid xi ħaġa kontra il-magħżulin t'Alla? Well, xitan jgħid ħafna affarijiet kontrina u jixlina quddiem it-tron t'Alla. U forsi l-bib tiegħek u kollegi tiegħek fuq il-post tax-xogħol, inti Kristjan, inti u ta' kritika kemm trid min kull naħa. U Pawlu qed jgħid, però min jista' jixli lill-magħżulin t'Alla? Huwa Alla li jiġġustifika. Alla diġà ta' sentenza favur tagħna. Mill-mument li aħna dorna lil Kristu u minna fih, u issa tinżommuh bħala l-feddej uniku tagħna, Alla ġustifikana. Hemm xi qorti ola minn Alla li tista' tħassar id-deċiżjoni t'Alla favur tagħna? Le. Min hu dak li jikkundannana? U Kristu li miet. Jekk hemm xi ħadd jista' jikkundannana, huwa Kristu. Għax Kristu għal perfett. Kristu qatt ma xellef diffru mal-liġi t'Alla. Obdija perfettament. U allura hu bid-dritt għandu li jgħid illi jekk irid jixlina. Però notaw, dan istess Kristu jista' jixlina attwalment x'għamel u Kristu li miet jew aħjar li reġa' u li qiegħed fuq l-imin t'Alla u li qiegħed jinterċiedi wkoll għalina qed jitlob għalina għan-nies tiegħu, mhux tal ma jixlinix, qed jitlob għalina. Ġwanni 17 vers 24 jgħidu l-missier jiena rrid li daw kollha li inti tajtni ikunu miegħi fejn kun jien biex jaraw il-glorja tiegħi. Glorja li inti tajtni minn qabel it-tissis tad-dinja. X'iri Ġesu Kristu? X'tip ta' interċessjoni qed joffri? Appuntu illi n-nies tiegħu kollha kemm huma, in-naċ kollha tiegħu jaslu biex isalvaw eternament. Min jifridna mill-mħabba ta' Kristu? Min jista' jisseparana mill-mħabba ta' Kristu? Kif tista' b'xi mod tawwiġa din illi tajt, però ma nafx x'jista' jifridna. Nies jiġu bl-spekulazzjoni tagħhom. Pawlu wkoll isemmi ċertu affarijiet niket, jew dwejja, jew persekuzzjoni, jew ġuħ, jew era, jew periklu, da kollha forsi jistgħu jifrduna bħalma miktub naħabba fik aħna il-jum kollu maqtulin ħal miżmumin bħala naċ sejna biċċerija ġifi esternament fiżikament dajfin.
Knisja tal-martri, mhux vera. Iżda daħweġ kollha ħanna aktar minn rebbieħa permezz dak li ħabna xina żgur. Pawlu għak mhux qiegħed jispekula, mhux qiegħed jikkalkula, mhux qiegħed jgħidilna l-opinjoni tiegħu. Żgur, persważjoni li tajilu Alla. Jiena żgur li l-mewt, l-ħajja, l-anġli, l-prinċipati, l-assetat, l-ħwejx tissa, l-ħwejx li ġejjin, l-għoli, l-ammieq, u l-ebda kreatura oħra ma tista' tifridna mill-imħabba Alla murja fi Kristu Ġesu Sidna. Pawlu kien jemmen fil-perseveranza tal-qaddisin? Ċertament. ċertament għabek dal-kapitlu li bdieħ m'hemm ebda kundanna għal dawk li ma fi Kristu Ġesu. Jispiċċaħ billi jgħid m'hemm ebda separazzjoni għal dawk. Għaliex jekk Alla neħħa l-kundanna tagħna billi poġġiha fuq ibnu, it-tpattija ta' Kristu fuq is-salib. It-tfixkil li kien hemm bejna u bejn Alla, ċoħe d-dnub tagħna huwa nullifikat. Huwa mħassar. Huwa maħfur. X'jista' jifridna? Darba kien hemm wieħed assis kattoliku għalli ħaġa waħda tista' tifridna wara li rajtlu dal-pass. U għalli d-dnub tagħna. U għal-moment jiena ixxukjajt ruħi. Għalli ħadd ma jista' jifridlek mill-imħabba, ma int tista' tifred lek innifsek għalli. Għax Alla jagħtik ir-rieda ħielsa li tagħmel it-tritin bħajtek. Mistħija ta' teoloġija din. Xajb. X'porkerija. Illi tajt il-xitan u l-anġli u l-ħwejx tissa u li ġejjin u xejn ma jista' jifridna. Però int l-Alla falz. Int tista' tifred lek innifsek mill-imħabba ta' meta Ġesu jgħid li ħadd ma jaħtafur minn idi, però int tista' tiżgiċċalu minn idu u toħroġ u taħrab. Imma skużi. Pawli kiena żgur li l-ebda kreatura ma tista' tifridna. U jiena saqsik inti kreatura jew Alla falz? Kreatura vera? Kreatura. L-anġli, il-bnedmin, l-annimali, hemm kollha kreaturi. Jien kreatura. Pawli qed jgħid ebda kreatura, laqas jien innifsi. L-imħabba ta' Kristu tissupera il-bluwa, l-istupidaġni, il-kburija, il-supervja, l-inkonsistenza, id-dnub tiegħi. U għalhekk m'hemm ebda separazzjoni, ebda firda mill-imħabba tagħna. Pawlu ftit wara jgħid infatti li ma jiddependix, is-salvazzjoni ma tiddependix minn dak li jiġri, jew minn dak li jrid, illum irrid u forsi 20 sena oħra ma nkunx irrid. Kun raġel mur lura fid-dinja, biex ngawdi d-dinja. Wara li Alla jagħtik qalb ġdida li bija inti tintrefal fuq leħ u tfittxu onestament, inti taħseb li tista' tarġa' tmur lura fid-dinja. Jekk taħseb li tista' tarġa' tmur lura fid-dinja, però naħseb jien allura ma nafx tip ta' ħaġa int. Ma jiddependix minn dawk li jridu, lanqas minn dawk li jiġru, imma minn Alla li juru ħnina. Romani 9:16. Verità oħra, li tena nifmu għala l-Kristjan ġenwin jibqa' sa tmiem. Hija din. Il-verità dwar il-patt tal-fitwa. Alla għamel patt ma' ibnu Ġesu. Patt li huwa esegwit bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Illi Alla tal-ibnu għad ta' nies bħala premju għall-ubbidjenza u d-batijiet tiegħu fuq is-salib. Dal-frott ta' d-batijiet ta' ruħu kien iffissat mill-eternità u b'ebda mod ma jiddependi fuq il-fedeltà tagħna l-bnedmin. Alla ma jmux lura mill-weda tiegħu, allura dawk fi Kristu ma jistgħux ikunu mifruda minnu. Il-patt, meta ngħidu patt huwa ftehim solenni li Alla impossibbli li jikswa, Alla ma jmux lura minn kelbtu. U b'dak il-patt aħna ninsabu sikuri. Lut 13. Issa Alla taslim li reġġa minn bell-imwiet il-Sidna Ġesu dak ir-raj il-kbir tan-naġ bid-demm tal-patt etern.
Hawnhekk għandi bid-dem tal-rabta ta' dejjem li ma dik li tfisser patt etern. Patt mill-eternità meta Alla wiegħed il-libnu illi fil-milja taż-żmien se titwiegħed fid-dinja, tgħix fid-dinja, finalment tmut fuq is-salib. Bid-batijiet, meħabba d-batijiet tiegħek fuq is-salib, ħantik nies li jkunu tiegħek għall-eternità. Dak il-patt Alla ma kisrux. U qed jsegwixxieh, qed iwettqu. Alla taslim nirreġġa minn belli mwiet il-Sidna Ġesu dak ir-raj il-kbir tan-naġ bid-demm tal-patt etern. Isimgħu, iwettaqkom, jikkonfermakom ġifieri, jiżgurakom f'kull emil tajjeb biex tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-patt qiegħed jgħid bis-saħħa tal-patt mhux tagħmel ir-rieda tiegħek illi forsi 20 sena oħra min jaf se jiġi, forsi naġġa niddeċiedi li ma nibqax Kristjan. Skont dal-patt mhux li tagħmel ir-rieda tiegħek li tagħmel ir-rieda tiegħu. Tiegħu. Għax in-naġ tiegħi jisimgħu leħni. U jien narafhom u ntihom il-ħajja ta' dejjem. U dik il-ħajja ta' dejjem aħna napprezzawha għax nafu x'iswiet il-libnu Ġesu. Swiet il-mewt tiegħu. U allura biex nagħmlu r-rieda tiegħu jagħmel fikom dak li joġob lilu. Mhux li jekk innifsek. Int ma dikx tiegħek innifsek, int mixtri bi prezz. Int ċittadin ta' smewiet. Qabel kont taħseb li inti autonomu tagħmel li trid, kont attwalment l-iskjaf tax-xitan, minna forsi ma kont taf, però issa biex toġob lilu b'Ġesu Kristu. Li lilu tingħata l-glorja għadem ta' sejt. Jiena dejjem ngħid li dawk illi forsi jiddubitaw jew jaħsbu jew jgħidu li tista' tibda ma tkomplix. Jew qegħdin iħalltu nies appostati u n-nies li qatt ma kienu salvati u jarawhom x'ġaralhom u jaħsbu li jista' jiġilhom lilhom ukoll. Jew forsi għadhom qegħdin jixtiequ li jkollhom imqar xi ftit tal-mertu għalihom nfushom, imqar xi ftit ta' krettu. Illi fis-salvazzjoni tiegħi jien tajt is-sem tiegħi. Tajt is-sem tiegħi. U ma jiftakrux illi mi jiftaħar għandu jiftaħar fil-mulej. U f'ħadd iżjed. Ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Verità oħra preżentata fl-Iskrittura biex tenna nifhmu għala Kristjan ġenwin ikompli. Ikompli. U jiddaħħal sal-port determinat għalih. Il-merti ta' Kristu u l-interċessjoni effettiva ta' Kristu. Li Alla ħallas il-prezz biex jixtri l-maħfra għal-midneb, il-ġustizzja tiegħu tikkostitwixxi jew hija l-bażi perfetta għal ġustifikazzjoni tal-midneb. Għalfejn Alla jaħfrinna bil-mertu ta' Kristu waħdu. Min hu ġustifikat ma jistax jerġa' jaqa' fil-kundanna. Ma jistax. Għaliex? Għax Alla għata sentenza. Hija sentenza darba għal dejjem, sentenza irrevokabbli. Il-kundanna li kienet fuqi Kristu ġarra fuq is-salib. Jekk inti tajt li tista' titla fis-salvazzjoni tiegħek, qed tajt allura illi il-mewt ta' Kristu ma tiswix. Dak li qed tajt. Il-mewt ta' Kristu saret ineffettiva. Il-Bibja tgħallem illi l-mewt ta' Kristu huma effettivi. Huma effettivi. U allura wkoll il-fatt li qed fuq l-eminija Alla u qed jinterċidi għalina, qed jirrappreżentana fis-smewwiet, daħal qabilna bħala il-prekursur. Daħal fil-ġenna bħala l-garanzija li la darba u jinsab fil-ġenna u li jedu jew id-disċipli tiegħu wkoll se jkunu fil-ġenna. Xi darba oħra. Fil-littra lil-Lut li tippreżentana Ġesu bħala l-qassis il-kbir tagħna, ir-rappreżentant tagħna fis-smewwiet. Kapitlu 7, vers 24. Jgħidilna li dal-bniedem Ġesu għax jibqa' dejjem, il-fatt li rixxox ta' mill-mewt mhux se jerġa' jmut, impossibbli jerġa' jmut. Għax jibqa' dejjem għandu saċerdozju li ma jista' jgħaddi għand ħadd. U saċerdozju etern, saċerdozju li jżommu u ċoe li jirrappreżentana quddiem Alla. Għalhekk kapaċi wkoll isalva għal kollox il-dawk
illi bih jiġu għand Alla, billi hu dejjem ħaj biex jinterċidi għalihom. Għalfejn għandu nkunu assigurati. Għalfejn jien għandi nemmen illi la darba Alla bdini f'din it-triq se jżommni sakemm nasal fejn għandi nasal. Għaliex? Għaliex Kristu kapaċi salva kompletament, totalment. Salvazzjoni tiegħi hija mibdija, però qed jassigurani li se jsalvani kompletament. Kompletament. Kristjan li qed jiddependi biss fuq Ġesu Kristu jista' ikollu din il-garanzija u għandu jżomma bħala xi ħaġa għażiża għalih. Parti minn hekk, il-perseveranza tal-qaddisin hija minna u għandna nemnuha għaliex ninsabu il-fidili jinsabu f'unjoni mistika ma' Kristu. Ġifieri li ninsabu marbutin ma' Kristu bħalma il-fera hija fid-dilja, bħalma il-ġebla hija fil-binja, l-isbaħ tixbieħa hija ta' raġel u mara miż-żewġin. Kristu huwa r-ras tal-Knisja. Bħalma il-raġel ħobb il-martu, Kristu kollu ħobb il-Knisja tiegħu. Hemm din l-unjoni, Pawlu jgħid dan huwa misteru kbir. Però qed ngħid għal Kristu l-Knisja. Bħalma Alla ma jridx illi żwieġ jintemm ħlief bil-mewt. Hekk ukoll il-żwieġ tal-Knisja ma' Kristu se jkun konsumat fiċ-ċert. L-unjoni mistika ta' Kristu. Aħna ngħixu fih. U jgħix fina. Ġwanni 14 jgħidilna għaliex jiena ngħix, intom se tgħixu wkoll. Allura nemmen illi se nibqa' sa tmiem? Jekk Kristu se jibqa' ħaj fil-preżenza t'Alla u qed jirrappreżentani, iva. Għaliex jiena ngħix qed jgħidilna, intom se tgħixu wkoll. Pawlu jassigura kemm il-darba lill-Kristjani illi kitbilhom l-epistoli tiegħu. U jgħidilhom ara, pereżempju fl-ewwel ittra l-Korintin fil-bidu tagħha vers 8. Jgħidilhom illi Alla se jwettaqkom, se jikkonfermakom ukoll sal-aħħar. Sa tmiem. Biex tkunu blaħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu, fidilu Alla li minnu kontum sejħin fix-xirka ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu. Kull darba nissielet, kull darba niġġielet kontra tal-idejat popolari però folots. Illi jien iddeċidejt, jien fettil li jimmu, kien deċiżjoni li ħadet li fittu, però għamil deċiżjoni ħadd ma ndaħalli u mort irrikorrejt għand Ġesu Kristu. Ma qed jgħidilna proprjament il-kontra. Fidilu Alla li minnu kontum sejħin. U sejħilna. U ġibidna l Ġesu Kristu. Bħalma qal Ġesu nnifsu, ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missija ma jiġbdux u jien inqajmu fl-aħħar jum. Għalfejn is-salvazzjoni għandna nagħtuha xeħta bħalli kieku tiddependi minnha. Jekk Ġesu seħlu Salvatur, huwa Salvatur, nofs Salvatur, 3/4 ta' Salvatur, kemm Salvatur? Għax għalija huwa Salvatur. Fil-vera sens tal-kelma. U Salvatur waħdu. U jien li neħtieġ nkun salvat. Ix-xogħol ta' Salvatur huwa fdat fidejh. Lill-missierek jgħidlu bħalma tajtu l-awtorità fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajta dejjem lil dawk li jritu. Li jritu. Ġwanni 17 vers 2. Pero jerġa' nsemmi verità oħra tremenda. Għala għandi nemmen fil-perseveranza ta' qaddisin. Għala għandi nemmen illi Kristjan ġenwin jibqa' sa tmiem. Minħabba ix-xogħol tal-Ispiritu Santu fih. Ġesu qal jiena se nibgħatilkom paraklitu ieħor li se jibqa' magħkom għal dejjem. Ix-xogħol tal-Ispiritu Santu għadu għaddej qed jiġbor il-Knisja, qed jiġbor il-maħturin talla, qed isejħilhom, qed iwellidhom il-ġdid qed għaddishom. Allura se ninnegaw, se nwarbu dan ix-xogħol tal-Ispiritu Santu huwa xogħol misterjuż.
huwa xogħol illi ħafna drabu ma jidirx, huwa fil-qalb tal-bniedem. L-Ispiritu Santu Alla tawulna biex ikun il-kapparra, down payment, ġifieri Alla qed jurina illi se jwassalna sa fejn għandna naslu u bħala prova tagħna l-Ispiritu Santu. Tagħna l-Ispiritu Santu. Garanzija, kapparra, għajda li trid. L-Ispiritu Santu moti lill-fidil huwa l-aqwa indikazzjoni kif naf li għandi l-Ispiritu Santu, ovvjament mill-ħajja mibdula tiegħi. Fejn hemm l-Ispiritu Santu hemm l-imħabba, hemm l-indiema, hemm l-qdusija. Dik imbagħad aktar għandha x'taqsam mal-assigurazzjoni. Kif nista' nkun ċert, dik narawha aktar quddiem. L-Ispiritu Santu huwa il-kapparra tagħna. Isimgħu, 2 Korintin 1 vers 20. Għax huma kemm huma l-wedit talla, u Alla tagħna diversi wedit kbar u prezzjużi. Fih fi Kristu hemm liva tagħhom. Għalhekk bih ukoll ngħidu l-ammen biex aħna nagħtu glorja lil Alla. Issa dak li wettaqna, ġifi dak li ikkonfermana, ipoġġina fis-sod huwa Kristu. U ikkonsagrana huwa Alla li qiegħed ukoll is-siġil tiegħu fuqna u tagħna ir-ran jew tagħna l-kapparra tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu huwa il-ħajdu hekk il-ċertezza mogħtija minn Alla illi aħna ta' bilħaq se nitwasslu sal-wirt etern tagħna. L-Ispiritu Santu fil-fidil huwa l-ħajja eterna tagħna. Ġesu jgħid jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Pruvaw aħsbu ftit għaliex kultant ninfixlu anke f'affarijiet tant u tant ovvji u sempliċi. Ġesu jiena nagħtihom il-ħajja eterna. Mela dik il-ħajja eterna tista' titlifha, tista' b'xi mod jew ieħor titbil, tiġi fix-xejn. Minna nfisha hija ħajja eterna li ma tintemx. Darba ma kenniex il-ħajja eterna, imissa għandna. Min għandu liben għandu l-ħajja, min m'għandux liben m'għandux il-ħajja. Ktib dalilkom li temnu fl-isem tal-ben tal-Alla biex tkunu tafu li għandkom il-ħajja eterna. Kemm se sservi din il-ħajja? Għall-eternità. Anke l-mewt fiżika, meta jniżluha fil-qabar, mhux ħataffettwa xejn. Jew x'jista' jiġrina hija ħajja eterna. Ħajja eterna. Ġwanni 3 vers 36. Dak li jemmen fl-iben għandu l-ħajja eterna. Għandu preżentament bħalissa. Tinsab fil-pussess tiegħu Alla tajjilna. U kif għadna, l-lotjiet tiegħu ma jittieħdux lura. Ġwanni 5 vers 24. Ġesu jagħtina weda tassew ngħidilkom. Ħudu għadi bħala xi ħaġa ferma. Min jisma' kelmti u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna u ma jiġix għal kundanna. Iżda jkun għadda mill-mewt għal-ħajja. Ġesu jgħidilna il-rabta tagħna fih hija rabta li ma tinħalx. Hija rabta li tirriżulta f'ħajja eterna aktar il-qudiem meta qiegħed jippriedka fis-sinagoga. Jgħidilhom tassew ngħidilkom min jemmen fija għandu l-ħajja ta' dejjem. Kemm il-darba ripetuta, ftit aktar tard, b'mod aktar grafiku qed jgħidilna min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jinqajmu fl-aħħar jum. Jekk jiena mort lejn Kristu bħala tallab imġewwaħ, fallut u kilt minnu għandi l-ħajja. Dawn il-wedi l-aħwa, ejjew nemnuhom, meta nemnuhom kunu qegħdin nonoraw il-Alla. Jekk ma nemnuhomx inkun qegħdin dubitaw, qegħdin insultaw, qegħdin noħorġuh ta' giddieb għax Alla qed jgħid mod u jien jidher li mod ieħor. Ħażin. Qatt mu għaqal illi tiddubita lill-Alla. L-aħħar punt li ħansemmi però mbagħad aktar quddiem nittrattawh fid-dettall. Għalfejn għandi nemmen li l-Kristjan ġenwin ikompli sa tmiem? Il-għaliex il-Bibja tgħallem li l-Kristjan innifsu kapaċi jasal f'dak il-punt li jkun żgur mis-salvazzjoni tiegħu.
ikollu dik l-assigurazzjoni ħelwa mogħtija lilu minn Alla. Pietru jgħidilna fitxu li tagħmlu l-għażla u s-sejħa tagħkom żguri. U jien responsabbli qudiem Alla illi la darba Alla sejjaħli m'għandix nibqa' fid-dubju, m'għandix nibqa' qalbi ittaqtaq, imma għandi nistrieħ fi Kristu. Ejjew għandi intom il-koll intom taqlin u mobbijin u jien isserraħkom. Ġisu ma jridniex nkunu ansjużi jew dubjużi. Kemm il-darba rid-dixxib għalhom fejn hija l-fidi tagħkom, jan nies ta' fidi ġkejna. Aħna nemmnu f'Alla kbir, Alla infinit, Alla omnipotenti, Alla li ebda forza, ebda għodda mħadma kontrina ma tista' tirnexxi. Ma jistax tirnexxi. Għax jekk Alla umana mi jista' jkun kontra tagħna. U allura l-Apostlu Pawlu għal darb'oħra meta kiteb il-Filippin għalilhom jiena għandi qalb qawwija fil-bidu tal-ittra. Għandi qalb qawwija. F'din l-istess ħaġa illi dak li beda fikom xogħol tajjeb se jtemmu sal-jum ta' Kristu. Sabiħa, Alla beda x-xogħol tal-grazza tiegħu, Alla sejjaħli, irrispondejt għal-Vanġelu, issa ninsab disċiplu ta' Kristu. Pawlu qed konfidenti, għali, għax Alla huwa fidil. Alla nafu kif jitratta magħna. Jekk hija weda jagħti jiena, jekk hija teddida u inti ma tagħtix kasa, se ssofri. Se tbagħti. Imma wieħed jgħid li dak li beda xogħol fikom, xogħol tajjeb fikom, ix-xogħol ta' sabiq huwa xogħol tajjeb, iva. Ix-xogħol tal-fidwa huwa xogħol tajjeb, iva. Ix-xogħol tal-dussija ta' Alla fina huwa xogħol tajjeb. Kull ma beda fina Alla, Pawlu qed jgħid hawnhekk, se jtemmu, se jipperfezzjonah sal-jum ta' Ġesu Kristu. L-istess Pawlu li għadda dik il-ħajja ta' dbatijiet, ta' sofferenzi, ta' ħabsijiet, ta' swat u finalment jinsab inkarċerat fil-ħabs f'Ruma qed jistenna l-mewt. U qed ħares lejn il-karriera tiegħu bażikament. U marbut bil-tajjen jaf li wasal issa għal martirju. Ħafna Kristjani jaħsbu li l-ħajja fiżika u s-saħħa hija le, dak mhumiex importanti. Għaliex nemmnu li Alla qed jagħtina ġisem perfett, glorjuż, immortali li jibqa' Kristu. Mhux għalissa jkollna neqdew b'dal ġisem dajjef tal-umiljazzjoni tagħna. Ma Pawlu qiegħed jirrifletti qed jikteb il-ħabibu Timotju l-aħħar ittra tiegħu. U qed jgħidlu kapitlu 1 vers 12. Jgħidlu jiena qed imbagħad dal-ħwejjeġ madankollu ma nistħix. Minix frustrat, minix diżappuntat għax naf f'min emmint. Naf min emmint. Naf li Alla mhux kapriċċjuż, Alla mhux jgħid ħaġa mbagħad jagħmel oħra. Naf min emmint. U nemmen illi hu għandu s-seta illi jipproteġi u jħares dak li ħallejt fidejh sa dak il-jum. X'ħalla fidejh? L-Apostlu Pawlu indubjament ħalla is-salvazzjoni ta' ruħu. U t-tama wkoll illi ġismu li kien se jaqtawlu rasu dal-waqt kien fatti jagħmlu. Alla kien kapaċi jqajmu mill-mewt kif infatti ħajamel. Alla ma nistħix. U l-aħħar kelma li jagħtih il-Timotju jgħid illi wara li kulħadd telaqni, anke ħbib tiegħi telquni min si abbandunat minn kulħadd. Però l-mulej jeħlisni minn kull emil ħażin. U jsalvani għas-saltna tiegħu tas-sema. Din hija l-konfidenza, din hija l-fiduċja illi Alla jridna illi aħna nrawmu fina. Tħares lek innifsek. Tħares fil-kapaċità tiegħek, ħares lejn Alla omnipotenti, li jinsab fuq it-tron, li għandu pjan u dak il-pjan b'ebda mod ma jista' ifalli. Pawla jgħid Alla se jsalvani għal glorja tiegħu tas-sema. Meta nikkonsidraw dal-affarijiet l-aħwa, ħsieb tal-elu, meta Alla jgħidilna illi s-salvazzjoni hija xogħli. Jiena wettaqta fi Kristu
jiena nagħtijilkom permezz tal-Ispiritu Santu u jiena wkoll inżommkom. Għaliex? Għaliex Alla li jibda xogħol tajjeb ikomplih. Allura meta aħna nisimgħu dan, bħas-salmista ngħidu mhux lilna mulej, mhux lilna, imma lill-ismek għati glorja. U din id-dottrina, din il-verità sabiħa, illi tant tennina, tant għandha ġenna kważi kważi nisfnu u nitennew u niċċelebraw, illi Alla sejjaħli ħajżomni fit-triq. Mhux lilna allura għati glorja, imma għati glorja lill-ismek, għat-tjieba tiegħek u għal-fedeltà tiegħek, smajtuha? Kollox huwa marbut mal-fedeltà ta' Alla. Alla li ma jistax jikdeb. Alla li ma jinbidilx. Kulotja tajba ġejja mingħand il-missier tad-dwal li fih m'hemmx del ta' dawrien. Alla ma jvarjax illum mod u għada ieħor. Alla ta' kelmtu, Alla tal-patt, Alla tal-weda li jwettaq dik il-weda. U lilu biss. Nagħtu l-ġieħ, l-nur, il-krettu, u lilu biss għandna faħru. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now